Bnidem uniku li baqa sal-aħħar sigħat ta' ħajtu bid-daħqa fuq wiċċu. Ex-tqar Marco Cremona, wieħed minn neputijiet tal-Arċisqof Emeritu Paolo Cremona, e kif matul dawn il-ġranet ta' diqa għall-familja Cremona qegħdin ifakru lil dan il-patri umli bl-isbaħ memorji li għandhom miegħu. Marco Cremona saħaq li l-Monsinjur Paolo Cremona kien itziju li miegħu huma setgħu jiftħu qalbhom meta kienu jaffaċċjaw xi problemi fil-ħajja tagħhom, tant li Paolo Cremona kien jinsa l-impenji u jisma' lilhom filwaqt li jipprovdilhom pariri sewja. Huwa persuna li ma jġudikax, ġifieri naf li ngħidlu x'se ngħidlu, anki aħbar li mhux sejħu piċir biha, naf li speċi ħajsmani u mhux se jġudika. U fakkar kif l-Arċisqof Emeritu kien iħobb fost l-oħrajn fil-ftit ħin liberu tiegħu jaqra xi comics kif ukoll jilgħab il-water polo. Marco Cremona stqar kif kull nhar ta' Sibt meta setgħu kienu jħobbu jmorru jom ukoll flimkien. Meta tajt li dal-persuna iltaqa' ma' daqstant nies, speċjalment meta kien kappillan u anki meta sar Arċisqof, imma jaf l-istorja ta' dak li jkun għax verament interessaħ f'dak li qed jgħidulu n-nies, dik hija fantastika. Viżibilment emozzjonat, in-neputi ta' Monsinjur Paolo Cremona saħaq li ser jibqa' jiftakar li tziju tiegħu b'dik id-daħqa sabiħa li temla l-qlub, raġel li żgur ħalla timbru f'qalb dawk kollha li xi darba tkellmu miegħu. Fl-aħħar ġranet qabel ma miet, ġifieri kien għadu luċidu u kien għadu ċajtir, that is Uncle Paul. Tkellimna wkoll ma' Patri Aron Zara, il-perjol tal-Konvent Dominikan fil-Birgu, fejn stqar li apparti l-valuri sbieħ li kellu Patri Pawl bħala uman u kien ukoll xempju tal-karizma Dominikana. Ikolli nideskrivi l-Monsinjur Paolo Cremona li għalina kien Patri Pawl. Jiena li kien ikona ħajja tal-karizma Dominikana, jiena li kien mera ta' San Dominku. Patri Aron saħaq li Monsinjur Paolo Cremona kien bniedem ta' qalb kbira għaliex verament kien jgħix għal dawk l-aktar vulnerabbli fis-soċjetà. B'ħafna minn dawn l-atti ta' karità, il-maġġor parti tagħhom kien jipprova jżommhom mistura. Meta kien irrabat numru kbir ta' nies kuljum kienu jiġi jitolbu biex ikellmuh u kien jagħmel att ta' karità. Naf li darba ġifieri saħansitra xtara karozza familja li ma kellix karozza, ma kellix flus biżejjed u xtralhom karozza pereżempju. Paolo Cremona kien mexxa l-Arċidjoċesi ta' Malta bejn l-2007 u l-2014 sakemm irtira minn din il-kariga.